Bi 360,000 euro investiment, ħaddingli u Xewki Għawdex huma żewġ lokalitajiet rebbieħa tal-Premju A+ Accessibility Scheme. Premju li għandu lan li min jirbaħ ikun ta' eżempju ta' gwida għal lokalitajiet oħra. Kienu 9 minn 28 lokalitajiet li applikaw u kwalifikaw għal dan il-premju li bejnietom investew xejn inqas minn 700,000 euro. F'Ħaddingli ġew eliminati l-bankini kollha ma' dawra tal-Knisja u saret ukoll zebra crossing biex issa l-qalba tal-komunità saret iżjed aċċessibbli. Dwar il-proġett tkellem is-sindku tal-lokalità Sandro Azzopardi. Għamel żewġ ranajb li jkunu aċċessibbli fejn qabel kien hawn bankini, kif ukoll fejn qabel kien hemm l-arbli tal-festa li ġu f'nofs bankini ħaħsib sabiex dawn fiċ-ċentru fejn sar il-proġett daw jiġu aktar il-barra sabiex il-persuni b'diżabilità li jużaw wheelchair ikunu aċċessibbli għalihom ukoll. Iċ-ċermen tal-Kummissjoni Nazzjonali għal Persuni b'Diżabilità Oliver Scicluna fisser kif ħafna mill-elementi li tirċievi l-Kummissjoni huma dwar in-nuqqas ta' aċċessibilità għal faċilitajiet pubbliċi. Fix-Xewkija Għawdex ħafna minn dawn il-faċilitajiet jinsabu taħt l-art u allura minn barra xogħol fil-pjazza biex il-lokalità tkun aktar aċċessibbli, il-proġett ta' Raħalawċi jinkluda wkoll l-installazzjoni ta' lift li wassal għall-latrina pubblika. Idea li żvolġiet frott id-domanda ta' residenti stess, kif spjegat Odet Camilleri, segretarju eżekuttiv tal-Kunsill Lokali tax-Xewkija. X'in bniedem jiġi bżonnu tindumna kemm vera kien utli li jsir, jiġifieri ċertu naħseb lokalitajiet laqas biss jimmaġinaw l-importanza tiegħu, imma x'in vera jiġi bżonn kien nies jiġu jgħidulna strina prosit tassew tal-idea li ħriġtu biha. Bħala segretarju parlamentari responsabbli mill-persuni b'diżabilità, Ġustin Karwana mhux biss uriet is-sodisfazzjon lejn dawn il-proġetti, iżda ħabbret ukoll li l-iskema se tmur lil hinn mill-kunsilli lokali u tinfetaħ għal aktar entitajiet. Meta inti tara li l-ikbar ammont tal-menti li jidħlu l-Kummissjoni pereżempju huma rigward aċċessibilità. Ifisser li għandna problemi li tindirizzhom permezz ta' proġetti konkreti li jistgħu jagħtu benefiċċju dirett il-persuni b'diżabilità nfushom. Fid-dawn ta' dan kollu, s-segretarju parlamentari responsabbli mill-Kunsilli Lokali Stefan Bontempo fakkar kif dan ix-xahar se toħroġ sejħa biex il-Kunsilli Lokali jimpjegaw aktar persuni b'diżabilità fuq bażi part-time.